Stħarriġ ippubblikat fuq The Sunday Times of Malta juri li żdied l-appoġġ għal kif il-Gvern qed imexxi l-ekonomija. Fil-fatt dawk b'opinjoni negattiva dwar dan naqsu bin-nofs meta ma qabel ma' stħarriġ li kien sar f'Awwissu. Huma 70% ta' dawk li ħadu sehem fl-istħarriġ li jħossuhom pożittivi dwar il-mod kif il-Gvern ta' Robert Abela qed imexxi l-ekonomija f'dawn iċ-ċirkostanzi straordinarji. Dan l-istħarriġ li wera sentiment pożittiv bla preċedent fost il-Maltin u l-għawdxin ġie l-għada li l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Creditreform ikkonfermat ir-rating ta' A+ bi prospetti stabbli għal pajjiżna. L-esperti ta' din l-Aġenzija nnutaw kemm il-Gvern Malti għamel miżuri bil-galbu waqt l-imxija li għenu biex salvaw l-impjiegi u sabu bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija. U nnutaw ukoll ir-reżiljenza tal-ekonomija ta' Malta li tirrifletti id-diversifikazzjoni tas-setturi ekonomiċi. Dan is-sentiment pożittiv ġie wkoll fl-istess ġimgħa li l-Kummissjoni Ewropea approvat il-Baġit ta' Malta għas-sena d-dieħla.